memx kelma li tiddeskrivihom, memx għax tantu ma prezzabli. Isa bħal pal-fjura tal-lotus li inti fl-istess ħin qed tara mhux qed tara kera għax qed tara żgħira fl-istess ħin. Imma l-frott li għatu huwa enormi u sabiħ u li jiffjorixxi f'affarijiet imprezzabbli. Li mbagħad il-fjura tal-hospice anka sunflower minn annifisa li s-simbolu hija xi ħaġa vera hekk kif tara tgħid wow tixel bright sabiħa u l-frott tal-hospice huwa l-istess. Xi ħaġa li kontinwa bħal fjura jekk mietet reġgħet telet oħra u ħanerġgħu nkomplu, ħanibqgħu għaddejjin biex żgur ma naqtawx qalbna. Naħseb dak huwa l-motto tal-hospice. Li ma jaqtgħu qalbhom qatt u jibqgħu għaddejjin sal-aħħar biex żgur jgħinu kemm dak li jkun. Kieku jistgħu jtuħ l-ilma jisfen bħalma sibnihom aħna. M'hemmx kelma, hija kelma l-hospice hija familja.